Simon Busuttilu l-Partit Nazzjonalista komplew jiġġustifikaw l-atteġġjament tal-eks Ministru Tonio Fenech li abdika milli jerfa' responsabilità politika ta' emilu. Għalkemm fil-qorti ħareġ li kienet il-kumpanija Powerplan li ffinanzjat l-alloġġ tal-lira li jingħata bħala rigal lill-Ministru Fenech, il-Partit Nazzjonalista baqa' jiġġustifika l-iskuża li ġab Tonio Fenech li dan kien rigal li ngħata lilu minn mara li tammiraħ. Il-kumpanija Powerplan li d-direttur tagħha kien George Farrugia li ngħata l-maħfra presidenzjali sabiex jitfa' aktar dawl fuq dan il-każ ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta, irregalat ukoll żewġ arloġġi oħra tal-lira lill-Partit Nazzjonalista. Dan il-fatt li ġie rrakkuntat waqt l-evidenza li tal-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo baqa' qatt ma ġie miċħud mill-Partit Nazzjonalista, iżda fl-istqarrija tal-bieraħ intqal illi wieħed minn dawn l-alloġġi kien ingħata bħala rigal waqt waħda mill-maratoni ta' ġbir ta' fondi li jorganizza l-partit. Għalkemm il-Partit Laburista l-bieraħ talab spjegazzjoni dwar ir-rabta li hemm bejn il-kumpanija Powerplan u l-Partit Nazzjonalista, din il-mistoqsija baqgħet qatt ma ġiet imwieġba. Gidba u kontradizzjoni oħra li ħarġet ukoll mill-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li komplit tixtur l-eks Ministru Tonio Fenech kienet l-evidenza li tarej Farrugia u George illi konferma li kien ħal il-George Farrugia miegħu meta ta' ir-rigal lil Fenech speċifikament sabiex ilaqqgħu formalment mal-Ministru. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jiddefendi l-indefensibbli u jawweġ il-fatti sabiex jipprova joħroġ lill-eks Ministru Tonio Fenech ifuh minn din l-istorja li ddur mal-akbar każ ta' korruzzjoni illi qatra pajjiżna.